Ftit tal-momenti wara 10 ta' 2 fil-għaxija ħadna ta' protezzjoni ċivili sabu l-katavru bla ħajja tal-mara ta' 54 sena li tilfet ħajjita wara li ħabta ta' 2 ta' 2 nofsinhar iġġafet id-dar li kienet tinsab ġo fiha. L-operazzjoni bdiet permezz ta' ħidma tal-klib tat-dipartiment li identifikaw iż-żona ta' fejn kienet tinsab il-mara fejn sussegwentament ħaddiema mar fuq dik iż-żona u bdew natfu lejer tal-ġebel sakemm eventwalment tinstabet il-mara ħabta ta' 2 fil-għaxija. Il-konferma tas-sejba tal-katavru ta' Mirjam Paċ ġiet ikkomunikata lil ġurnalisti mill-kelliem tal-Pulizija madwar nofsija wara li nstabet u nħarġet mit-tiġrif. Jidher li l-katavru ġi identifikat instab fil-post għal ħabta ta' ftit wara l-10 u kif qedtilkom għal ħabta tal-10 u nofs il-katavru nħareġ minn taħt it-tifrik u l-investigazzjonijiet issa qed jissoktaw minħat isfel tal-post fejn seħħet dan l-inċident. Is-Sur Piżani kompla jispjega li Mirjam Paċ instabet taħt ammont kbir ta' terrapien, dik li sa ftit sigħat qabel kienet id-dar tal-familja tagħha. Minn dak li stajt naru anke l-informazzjoni li katavru kien qiegħed kif qed ħares li l-binja fuq dinnaħa kien fuq in-naħa tax-xellug ftit daqsxejn l-isfel ifisser kien hemm ħafna terrapien fuq għalek ngħidu li l-operazzjoni hekk damet daqshekk għax kif anke spjega d-direttur tal-Protezzjoni Ċivili aktar kmieni kellu jsir kollox manwali sabiex ma jkunx hemm periklu laqqas għal ħaddiema tal-Protezzjoni Ċivili illi biex jinstab il-katavru u nstab taħt it-tifrik. Il-mara ġiet iċċertifikata mejta fuq il-post minn tim mediku li baqa' fuq il-post u l-operazzjoni u wara ttieħdet bil-ħers lejn l-Isptar Mater Dei fejn saret l-awtopsja fuq il-katavru tagħha. Isegwu mill-qrib kull pass ta' din l-operazzjoni kien hemm diversi pulizija fejn għal-ħin twil deru fuq it-table ladder tal-Protezzjoni Ċivili jieħdu ir-ritratti tax-xena traġika. Dawn mistennija jgħinu wkoll il-Maġistrat Claire Staffraġ Żammit fl-inkjesta maġisterjali li għandha lan li tistabbilixxi il-fatti dwar din id-disgrazzja. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.